Michela Pace rebħet l-ewwel edizzjoni ta' X Factor Malta is-sibt fil-għaxija. Finali kontestata minn 4 kantanti, fl-aħħar mill-aħħar kienet il-kantanta hija ta' 18 sena li qelbet l-isfida ta' l-Iżrael. Fost l-oħrajn hija interpretat kanzunetta mat-tenur Malti ta' fama internazzjonali Joseph Calleja u kanzunetta bil-Malti. Matul is-serata spikkat ukoll interpretazzjoni ta' kanzunetta Tira l-Osko ma' l-ewwel. Bir-rebħa tagħha f'X Factor, Michela Pace se tiffirma kuntratt mad-dar tad-diski prestiġjuża SONY u f'Mejju li ġej se tirrapreżenta lil Malta fil-Eurovision Song Contest. Il-kanzunetta li mistennija tinterpreta f'Tel Aviv għad trid titħabbar iżjed il-qudiem. Ftit wara r-rebħa tagħha fuq il-palk hija ta' dawn il-kummenti lil dan l-istazzjon. Bla kliem kif qed qabel ma nistax nemmel jiena wasal saw, qatt ma tridu tieqfu temnu, qatt mit-sena ma ħlomt li ħanirbeħ X Factor Malta, so qatt tieqfu tuħolmu, qatt. Grazzi mill-qalb, is-support kollu li tajtuni, thank you. Mal-emozzjonijiet ta' Michela kien hemm ukoll dawk tal-ġenituri tagħha li ma setgħux jemmnu li l-vuċi ta' binthom serqet il-qlub da bosta. Ifhem, aħna konna nafu li brava ngħidu għalina ma qatt ma bsarna li tasal saw. Ma kienna ngħidula li brava u dan, imma x'intara dar riżultat tal-lum hija xi ħaġa kbira għalina. Intant il-ħadd wara nofsinhar Michela riġet qasmet il-fliegu u ngħatat merħba kbira mill-lawċin. Bla dubju lawċin laqgħu lil dik li issa qed tkun deskritta bħala djamant. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.